25 refugjat it-tnejn li ġej se jħallu pajjiżna biex jibdew ħajja ġdida fi Franza u ma se jitilqu fuq titjira ċartit diretta għal Pariġi. Mal-wasla tagħhom fl aeroport Franċiż, ir-refuġjati li se jkunu akkumpanjati mill-Ambaxxatur Franċiż għal Malta Daniel Ronde se taw merħba min Ministru ta' l-Affarijiet Baranin Franċiż. Għalkemm se jkunu qed jitilqu darba għal dejjem minn Malta, ir-refuġjati kellhom klim ta' tifħir għall-poplu Malti, kif ukoll qed jistennew bil-ħerqa l bidu ta' ħajja ġdida fi Franza. I have many friends, I have many company we work together. he's Maltese. His boss is like my father. His his wife like like my like my mother. Everybody is good. I work four year or something. Today when I I go, I tell him two, two weeks ago all of them crying because they where you are you are going. Yes, I'm What's so happy. You? I'm so happy in this celebration in Basett then I'm so happy because I live Malta it's very much and I'm so happy to I have home everything they give and pass, We are so happy then uh, I I France I'm so happy too much. Il-grupp ta' 95 emigrant kienu mistiedna għal riċeviment fi residenza privata tal l Daniel Ronde f'Hazzebuċ. L-ambasġatur Ronde fakkarom kif wara li snin ilu ħarbu minn pajjiżhom matul il-vjaġġ perikolus tilfu ħafna membri tal-familja tagħhom wara li Malta laqetum u taqtum protezzjoni, refugjati se jibdaw ħajja ġdida f'pajjiż sinonimu mal liberta l-ugwaljanza u l fraternita uh, The decision to take 100 refugees uh, uh, wants to show that uh, France express uh, is solidarity uh, to Malta. Uh, malta had to face Jux uh, uh, problem with immigration and uh, everybody knows it was not a Maltese issue, it was a European and Mediterranean of course, but also European issue. Din setkun tkun it s-sena konsekutiva li se tieħu grupp ta' rifuġiati min Malta. Walder Bohra, Lamont, sejkun ta' 95 il-Ministru tal-ġustizja u l-intern Karmif Sudbonniġi fil-wat li ringrazja l franza tal-ajnuna fakkar li l-immigrazjoni miex problema ta' Malta biss, iżda l-PIS irid jintrafa mill-pajizi tal-Unjoni Ewropeja kollha.